Ma per esempio anka bħala producer daw l-affarijiet li qed tajtira. Aħna mistejnihom u sirna nafu ftit. Imma jiena ninnota li aħna jew forsi l-etajiet tagħna ma kbirniex biha. Allura dik tagħmel differenza aħna kbirna b'affarijiet oħra. Jekk inti tkun tifel u tikber bihom, jekk inti that's all you see, dak kull ma tara. Allura dik hija r-realtà. Għalih ħadd tkun iktar għalih jew għalija dik it-tifla li qed tikber nara jien illi hija iktar dik in-normalità tagħha. Dak li kollum kien imdawra bih milli għalina. Issa jien maħsibx bħalek, jien naħseb li dejjem kienu hemm l-aċċess tagħna li hom huwa differenti fejn qabel jien jekk irid insegwi storja, pereżempju, fl-età tiegħi ta' tifla, irid nara fuq television. Illum, laqqas għandek bżonn tixalox issir taf jekk taħt Facebook, jekk taħt magazine online, jekk jiġifieri mhux għax nara li aħna ma kbirniex biha u qed jikbru biha l-ġenerazzjoni żgħira, nara li għandhom iktar aċċess għaliha. Ġifieri aħbarna sar iktar malajr. Imma aħna kellna daw l-affarijiet u isma' kien hemm bħalma fil-preżentament, pereżempju, ħansemmiha Miley Cyrus hija l-idol u taħaf. Jien fi żmien niftakar li Britney Spears l-istess ta' Miley Cyrus u kienet dak iż-żmien niftakarha. Jiġifieri dejjem naħseb kien hemm xi ħadd għal inqas jien niftakarhom. Eħe, li tara llum il-ġurnata li peress li aħna mdawrim daw l-affarijiet qisu ħafna iktar nies interessati li jsiru popolari, jsiru sinjuri għax jaraw dik il-ħajja sabiħa. Saret iktar faċli. U saret iktar faċli. Li xiex li ssir sinjura u popolari? Naħseb li ssir popolari, pereżempju daw is-social networks bħal Instagram, Facebook. Eżatt. Imma li tagħmel breakthrough kbira mad-dinja hija iktar diffiċli għax hawn ħafna iktar nimmaġina. Imma iktar faċli li inti tinstema forsi. Jew jarawk in-nies li n-nies jafu bik. Qabel niftakar jien naf anke meta kont toħroġ u tipprovassi boyfriend jew girlfriend pereżempju, jekk tarah b'għajnejk. Isek tista tapproċja u tara jekk inti toġbu u xumbat forsi biex terġa taraħ tagħmel ġimgħa tistenna biex mur l-istess post forsi jkun hemm. Issa jekk għandek il-Facebook, anke jekk għandu tfajla, xorta ħadd tipprova tara kif tagħmel biex tirbħu lilu għax tkun rajtu minn ritratt. Jiġifieri social network qed jgħinu forsi anke din il-perception tagħna li rridu nkunu popolari għax il-ħajja tagħhom hija sabiħa ħafna. Fil-fatt aħna sibna dan il-filmat vera sabiħ ta' Russell Brand. Russell Brand huwa komiku. U ħanaraw ir-reazzjoni tiegħu meta sar jaf Robin Williams illi ikkommetta suwiċidju. Fil-fatt Robin Williams huwa wieħed mill-iktar nies popolari li inti taħseb li huwa kuntent, huwa ferħan. Imma fil-verità dan kellu ħafna dej fil-ħajja tiegħu kien imdejjaq ħafna fil-fatt l-unika way out kienet is-suwiċidju. Ħanaraw din il-klip u mbagħad inkomplu d-diskussjoni anke mal-mistieden li għandna u l-ħajna qatt magħna dalwaqt. Why is this happening? Why great people with successful lives committing suicide? Do you want to ascribe it to just one of those things? Oh, it's just one of those things. Or do you want to risk looking at it for a moment as potentially being indicative of a kind of loss of connection, connection to ourselves, connection to one another, connection to our environment? It seems to me that that is a story that you can take from it, that there's a kind of a sad disconnection. That if someone that's capable of generating so much humour and joy and laughter reaches that point. So it's very sad, and I suppose if as a people, as humanity, we want to take anything from it, perhaps what we can take from it is to remember how precious and special people are and how vulnerable and fragile people are, no matter how they seem, and not to close ourselves off from one another and to be present for each other. Go, oh, are you all right? Like that we're here on this little planet in infinite space, a little team of people. And not to encourage stories and ideas that isolate and make us adverse to one another and agitate each other and in conflict with each other, but instead promote stories and ideas that are about our mutual togetherness. If there is any conclusions that can be drawn, and I hope there is, because otherwise we're living in a nihilistic, meaningless space where really, really funny people get so sad they kill themselves. Well, that's the truth then. Wara
wara dak il-filmat nilqgħu magħna lill-Dr. Mark Xwiereb li huwa psikjatra li jispeċjalizza fil-fatt f'meta jkun se isir suwiċidju anke f'self-harm. Nilqgħuk magħna. Ingrazzjakom tal-istedina kulħadd onorat, grazzi ħafna li rridtuni hawnhekk. Mela, grazzi għandha interessana ħafna l-moħħ. U jiena bdejt ninkwiet għax ma erba' nisa ifhimni, waħda diġà diffiċli, taħseb wara gerba, ġifieri nisferna li naddim it-test il-lejla. L-ewwel ħaġa li xtaqna nsaqsuk. Fuq dan il-filmat li għadna kif rajna fejras il-brand qed jgħid tipu kif laqa meta sar jaf din il-biċċa xogħol ta' Robin Williams u kif aħna l-bnedmin ġibu ruħna ma' xurxin, dwejja ta' kollox bdejt ħafna affarijiet inti fil-fatt rajt il-filmat. U fil-fatt naħseb jiena nistgħu narawha din mistoqsija waħda li forsi kulħadd jista' jwieġeb inklus intkom u n-nies tad-dar li nsellem minnhom minn hawnhekk. Min huwa perfett fil-ħajja. Min m'għandux defett. Min m'għandux kif nagħmlu bl-Ingliż dew skeletons in the cupboard. Għax għandna l-perċezzjoni tagħna hija. U mhux għax hija perċezzjoni malinja, ta' mhux għax jiġifieri għax il-medja, għax ħafna jsejħu l-ġurnalizm, il-Facebook, il-medja. Aħna meta nipproġettaw image intkom erba' nisa, public figures, ovvjament ma jistax ikun illi intkom perfetti li nkollu. Għaliex, by definition, ġifieri natura umana ma tkunx perfetta, ġifieri dawn l-skeletons in the closet kif ngħidu bl-Ingliż. Da kull ħadd ġifieri naħseb jiena il-ground rule hija illi by definition li tkun persuna ħaj kollok id-difetti, ħaj kollok il-problemi, dikka number one. Number two, jekk jien allura għandi l-affarijiet tiegħi, allura kollha qegħdin fl-istess sitwazzjoni, we're all in the same boat. Allura x'użu hemm U ma qaset imur għal-reliġjon u moralità, x'użu hemm jiena noqgħod nikkritika jew ħanuż għall-kelma Maltija insekseg jew nagħmel impressjoni fuq persuna oħra. Jiġifieri li awtomatikament ngħid li din bil-fors titkun hekk. U di tant importanti naħseb jiena li fil-psikoloġija. Fil-psikoloġija ngħidula black or white thinking. Jiġifieri jiena persuna jew nikkategorizza aħna għandna tendenza u sfortunatament naħseb jiena l-iżola tagħna, l-gżira tagħna, tgħidx peress li aħna qisna żgħar hemm il-kelma bl-Ingliż parochialism. Mhux biex inkun kontroversjali, ma aħna biex inkun aware, għax aħna ovvjament mhux biex niġġudikaw minn aħna biex niġġudikaw, ma tajb li noqogħdu attenti li meta aħna qed nitkellmu fuq persuni ngħidu aħna minnu ta' mela jien qed nitkellem ma' mod tal-kelma fuq Claire, Claire number one, Claire number two, ma jemdi ċerta perċezzjonijiet dak li nisma' dak li nara, ma' minuta. Ħani qaf naqra. Din il-persuna m'għandix l-affarijiet oħrajn, m'għandix affarijiet ma tistax tagħmel żbalji. Jien qatt m'għamel żbalji ġifieri meta wieħed ħaj kritika wieħed joqgħod naqra attent, ġifieri irridu nkunu autokritiċi. Okej, dik hija l-ewwel self-realization li anke għalija diġà hekk f'daqqa waħda ġibtni. Eżatt, jiġifieri jekk jiena ħanajt li dak il-persuna immediatament ma li niftaħ ħalqi biex nagħti kritika fuq persuna diġà qed ngħid okej, mela dik hekk u jiena hekk mod ieħor. Eżatt, issa ixxu oħra, mit oħra, illi aħna qegħdin hawnhekk ħames minn nies, bil-fors forsi qed naħdmu aħna u ġejjin u qed intkom għandkom ħafna esperjenza fix-xandir jew ukoll as a public figure. Bil-fors l-affarijiet ix-xogħol qed ikun perfett, minuta, hang on a minute, perfezzjoni le, you do your best, manki fil-imperfezzjoni tagħna. You know, I mean, x'inhi l-iktar ħaġa li tista' tiġri? Tajt skużawni pubbliku, I'm sorry, you do it again or you go back. Yo, you improvise. Imma naċċetta waħna di per eżempju inti. Inti naħseb waħda mill-iktar nies popolari li hawn Malta taċċetta li tagħmel żbal kif tħossok wara per eżempju. Jiena nemmen li jekk inkun preparata u jekk nagħmel moħħi hemm u naf x'qed nagħmel, naħseb li naf x'qed nagħmel. If I do my best. Appuntu. That's my best, oh, issa jekk għamil zbal, jow darba ġrali li leħni ma tani. Mela, jien kontem, li la kontem. Mela, kontem, li la kontem. Mela, beer fest, kontem. U kelli allergija, tispiegħalu minn nis. Kienet onesta, Aħjar mill onesta, ma. U nis jifmu jira, u nis tant jifmu, xaħna naħsbu li n-nis u ma ħajkunu krudili, mussa jaħfru ilna. Li mu veru xejn, ġifiri ċerta perceptions li namlu fuqna nfusna, u ħafna minn nis li ġu fi krizi, U mali xikollom dan il-rigid black or white thinking. Jow problema psikologika oħra, dik li selective abstraction. Li bażikament kull ma hi, mela jekk jien għaddej u Claire ma selmitnix. Għaddejja qed nimxu, ma selmitnix. Jiena nista' ngħid il-aħwa x'għamiltilha. Ġrala xi ħaġa, offendejta, kien hemm xi ħaġa. Moħħ jibda jitterament jiġri. U nibda nibni letterament kastell ta' idejat illi taqluni jistgħu jitfgħuni wkoll fi kriżi, mentri forsi Claire
kella tiġri għax kella bżon għal-kella kienet maġa għal-xie appuntament. Jo, kelli bżon il-muratorju. Jo, kelli bżon il-muratorju. Iġifiri, kull bida da vera, iġifiri. Allora, hija kultura naħseb ukoll. Fiż-żewġ aspetti, il-fatt li pereżempju wieħed naħseb li Malta jaċċettaw li xi ħadd tagħmel żball u hekk mhux se tisma' xi ħadd jikkritika għal xi ħadd, pereżempju nimmaġina meta kien fil-każ tiegħek, probabbli nies qalula llum miskin. Ħanajdlek, issib, issib. Emmin, in-nis ħajħobbok, ħajobodok. Min joħobbok ħajt miskina xiġrala. Min jobodok ħajdlek hekk. Ħaqqa. Jew per eżempju, minn dejjem kont naf li ma tafx tkanta. Allura, issek ma tistax kulħadd. Ekk, u tajjeb li wieħed ikollu idea, li mhux qed ngħid li ma jkollokx idea li ovvjament performance tkun tajba tkun sabiha. Imma dejjem irid ikollok dak li ngħidulu l-famuż ma nistgħu l-pubbliċità, this X Factor. X Factor mhux bil-forsi tkun tajjeb ukoll tista' wkoll tagħmel iżball. Imma l-flessibilità tal-bniedem jew in-nuqqas ta' flessibilità l-ora l-riġidità tista' titkawża ħafna problemi psikoloġiċi, kriżijiet u anke mentali u sanzi tra mingħajr ma nistema drammatiku m'għandna ċara eżempju fil-fiċi li kellna. Fuq Robbie Williams, ħafna nies jgħidu Robbie Williams miljonarju ma kellux problemi. Dan din il-perċessjoni minn fil-fatt ir-realtà kienet differenti. Ta' kellu ħafna factors, risk factors ngħidulhom biex ineħħi ħajtu. U fil-fatt li wieħed jitkellem fuqhom b'mod responsabbli jista' jgħin biex wieħed jgħidu kan nisa nisma anki dan fil-bittalenti kollha tiegħu kien vulnerabli bħali u bħalku. Iva, nistax ngħid ma jiena, per eżempju, ma konx diżappuntata mhux meta mit Robin Williams biss, manka ma nistax niftakar x'ismu. Philip Seymour Hoffman. Philip Seymour Hoffman, per eżempju. Amy Winehouse. Amy Winehouse. Per eżempju, jiena l-Amy Winehouse jien tant kont inħobba bħala kantanta. Li kif nismaħħa llum hekk rabja kbira x'jiena li jaħliet sa inti ħadd tikkoreġini u tgħidli minti fejn tafx kellha f'ħajjitha din, ma jiena li hija tant kellha talent. U din dejjem kont insegwi ħafna x'kienet qed tagħmel u terġa' taqgħu u terġa' taqgħu u terġa' taqgħu sakemm xinjat. Però ma nikkoreġik xejn għax inti you can identify with u importanti. Imma għid sabiħa tar-rabja. Kemm bil kif taffetuhom li niġifieri jekk jien bnejt dil-imiġ sabiħa fuq Amy Winehouse u f'daqqa waħda jiġrilek jiena mentalment kif taffetuhom eżempju Claret tajt jien irrabjajt illum kważi l nirrabja lija. Mela, komunikazzjoni imprezzabbli fil-ħajja. Aħna ma nistgħux, ma nikkomunikawx. U jiena lek nibża ma ħanajt dak li tajt, però importanti dan is-slave surfing, tafu x'in slave surfing, illi jiena l-ħin kollu tfal speċjalment u noqgħod ngħid joqogħdu hekk il-ħin kollu fuq il-laptop, whatever, jien mhux qed ngħid li l-laptop u mhux iPad insomma, kont se nagħmel pubbliċità l-screens u l-mezzi ta' komunikazzjoni ma' ħaġa meravigljuża. Però noqogħdu attenti li jiena ma nistax inħares lejn xi ħadd nisma' jiena naqbel miegħek jew ma naqbilx. Ma tgħid so what? Ġifri anki fir-rabja hija mezz ta' komunikazzjoni tanti sabiħa xtejn ħafna mill-problemi li naraw aħna, jew ħafna mill-istress, ħafna mill-ulċeri, mill-problemi ta' pressjoni ta' qalb. U għalfatt li persona ma tistax tikkomunika jew tikkomunika bil-fors permezz ta' teknoloġija. Ma li tesprimi l-emozzjonijiet. Mhux qed ngħidu per karità li l-teknoloġija ħażina. Imma importanti li jiena ngħid isma' jiena ma naqbilx miegħek ma ġara xejn. Forsi nistgħu naqblu fuq erba' affarijiet, Paulin, imma fuq il-ħames waħda ma naqblux. And you know what? It's no problem. Jiġifieri ma jfissirx li jiena ħajkolli xi ħaġa kontri għalhekk selective abstraction, jiġifieri mill-partikolari ngħid illi Paulina persuna antipatka, illi ma nixx nara iktar bajnejja, ġifieri noqogħdu attenti b'dan il-rushed conclusion, dan il-konklużjonijiet. U anke fil-każ ta' Robbie Williams, issa Paulin inti għamilt mistoqsija li ħafna nies ikollna meta jkollna qudiem jgħidu sma' tlift it-tifel, tlift it-tifla, tlift ir-raġel, ċat neħħa ħajtu kometta suċidju jew miet ħessrem, xi traġedja. U jkollok letteralment litanija sħiħa ta' tortura interna għax jgħidu għaliex ġara kif qed tgħid inkleb. Ejmi, għaliex għamlet hekk? Għaliex seta' kellha tant talent il-liriċi il-liriks tagħha tantuma fondi, tantuma profondi. Ġifieri mbagħad wieħed ġifieri dawn il-mistoqsijiet għalhekk huwa lok ta' terapija, ġifieri imma wieħed imbagħad jgħid isma' dawn huma nies illi fil-waqt li għandhom it-talenti, bħal kwalunkwa ħadd ieħor, Jung jitkellem fuq ix-shadows. Psikoanalista, fil-kulħadd għandu x-shadow u għalla ħares ma jkollokx ix-shadow tiegħek għax m'intix normali. Jiġifieri il-fatt li inti fil-grandjożità tiegħek m'għandekx id-djufija, jekk m'għandekx dik id-djufija, m'intix persuna. U jekk m'intix persuna, mela ma tistax tgħix. Jew għandek bżonn it-terapija. Imma tipox nistgħu nagħmel. Imma xejn badili tiegħek. Fil-fatt,
U l-megalomanija. Għaxkun megalomanija. U fil-fat, jek jena naħseb jena laħjar omni, po jena għandimejni, għandi problema psikologika. Jek jena naħseb li mandiġ diufija. Jek jena naħseb li jena perfett, jow dak li ħanamil, jien kollu ħanamlu perfett, jow irrit li bil-fors namlom perfett. Jow ikollu minn kwalunkwe, mart anki fiziko, mart tal-talon, tension, headaches, gastritis, ulcers. Ġifiri, dawnu maffariet li l-argument tant huwa vast. Sabiħa di, jara. Illi milli jena ngħid isma' jiena naċċetta bit-tajjeb, bil-ħażin, bid-djufija, u anki jekk nuża l-kelma l-espressjoni ħadd qabbiżieli, ngħid imma doesn't matter. Dat is ira for that moment, imma wara nistgħu nirrikonċiljaw. It's okay, nistgħu ma naqblux, imma xorta nistgħu nikkomunikaw, nistgħu naqblu. Jiġifieri fuq affarijiet oħrajn. Fuq livell internazzjonali, għax ir alright inti qajt magħha rajt għad skant ammirazzjoni lejha, imma fuq livell internazzjonali kif qed taffettwa liż-żgħar tal-lum li jibdu jibnu idolu, jibnu kastelli, jkunu fissati fuq xi ħadd. U mbagħad iġġib dak kif daw il-karattri li ossessjonaw ruhom iktar faċli minn karattri oħra. Let's be real, ġifieri jagħmlu dawn iżda kollha jmorru terapija. Le, però hekk il-bambin suppostom mammi u dadi, mammi u dadi suppost responsabbli. Jew jekk mammi dadi għan extended family, daddy daddy mammi mammi, all right, two responsible, caring and loving people, poli. Illi daw, wieħed jittama, illi tijom a taste realistiku tal-ħajja. Sabiħa li tfal ikollhom fantazija, għalla ħares tfal ma jkollhom xil fairy tales, għalla ħares tfal ma jkollhom Hansel and Gretel and Snow White, u għalla ħares ma jkunx hemm dal idealizmu, għax minn l-idealizmu intkom hawnhekk ma tkomx qegħdin hawn fil-karriera tagħkom. You know? Ira mhix ma waslitx fejn waslet, ġifieri għalla ħares m'hemmx imma u l-ħolm kruċjali. Però mbagħad irid ikun hemm grounding fil-psikoloġija dwar grounding, ġifieri jkun hemm bilanċ, issa l-bilanċ mhux faċli wieħed iżommu jara, però jekk m'għandekx guideline mill-bidu, nanna, nannu, daddy, daddy, mami, mami, whatever permutation you want. Mbagħad jista' jkun hemm l-issue illi jiena kif Alfredi Mercury, I want it all and I want it now. And you can't have it all and have it now. Tiċ, nixtieq nistaqsi lin hekk, pereżempju ira Pauline għalkemm konna fl-istess familja, ma l-affarijiet prattiċi li jħossu li lilna jiena speċi naf li aħna kollha grounded mingħajr ma noqgħod jiġifieri imma vera grounded. U naħseb in-nies jarawna hekk ukoll, jiġifieri mhux se noqgħod. X'inhu huma l-fatturi li lilna nħossu li groundjawna, okej? Ħlomna ħafna għax kif qatt tajjeb inti kieku ira ma waslix fejn waslet jiena mami. Imma ħares li grounded. U dan huwa messaġġ li naħseb naqas mhux għax il-prattiċità hija importanti li tissemma. Per eżempju, jiena xi ħaġa li sallimti hija li jekk orajt, mela jekk jiena xtaq dejjem insir preżentatriċi li mkonx noħlom għal ħanamel me tkun żgħira, ma jiena jgħidu li dejjem xtaqt insir hekk. Li kieku ma rnexxiet lix, kont nipprova nsib xi ħaġa oħra li tini sodisfazzjon u din ħaġa qed nagħmilha sal-lum. Li dejjem nipprova nsib affarijiet li jagħmluni ferħana. U sakemm il-bambini tieni saħħa nixtieq nibqa' nagħmlu u f'affarijiet sempliċi tagħmma li lili tuni boost. Tajba, naħseb dik xi ħaġa li jagħmlu il-mamma u l-papà. Il-flessibilità tal-persuna illi again hija waħda issa inti self-taught therapy. Imma terapija ħafna nies ħana we take it for granted ukoll hemm ħafna nies illi din l-iskill jitilfuha. Għax tant kif qed tgħid inkun forsi jkunu narrow jew super focused, importanti li wieħed ikun infokata fuq ċerti affarijiet mhux qed ngħid li tkun sparpaljat jew sparpaljata mal-erba' tirieħat. Imma tajjeb li wieħed iżomma f'moħħu li wieħed ikun flexible illi ikonna per esempio studenti li forsi jridu joħlu ġo kors u jekk ma jagħmlux hekk u jibqgħu. Jasa tkaw tikkawża kriżi wara kriżi tbatija. Again, ma tfisser li m'għandekx tkun ambizzjuż jew ambizzjuża, imma dejjem li jkollok dik l-option. U m'hemm xejn ħażin li jkollok another option. You're not being weaker or stronger. Anzi, turi ħafna maturità u kapaċità fil-persuna kif qed ngħidu qed nisimgħu, forsi kont tkun koka tajba, forsi kont tkun manager ta' tissajjar. Interior designer. Mela wara li tin nisa ħadd tagħmel interior designer. Hekk qed ngħid. Jiena ommi u missieri niftakar meta konna form 3 minn għalija kienu tagħna option card. X'tixtieq issir number 1, x'tixtieq issir number 2, number 3. Number 3 tiegħi kienet radio DJ. U l-mami qatat li mill-ewwel qalt li lejn tajt ħafna ħmerijiet mela le. Hekk mill-ewwel xi grounded me. Number 2 kienet fashion designer, infatti l-aesthetics project tiegħi ta' systems of knowledge kont għamilt collection, kont kien ġejta jiena u minn dejjem kien kont inħobb impenġi ġifieri stajt forsi nagħmel hekk. U number 1 kienet li nsir kant outreach insomma.
Ommi u missieri niftakar kienu qaluli ma fil-verità x'tixtieq issir. Tom le fil-verità rrid insir kant awtriċi. Le ma ġob ta' vera, le hekk irrid insir u hekk għanżir. All right, u qaluli mela, ma qatt ma qaluli le jew. Ħankun onesta, ġifieri, mhux biex inżomm magħhom. Illum, ok, God bless, int kantanta, imma jiena naħseb li vera din hija realtà rridu niffaċċjaw. Għax di pereżempju tisma' ħafna żgħar, jien irid insir modella, jien irid insir kantanta, jien irid insir attriċi. U tajjeb lill-ġenituri x'bdu dik l-attenzjoni, imma ħaseb għal xi ħaġa oħra x'bil bil-fors ħadd jiġri. Li dejjem qaluli huwa biex ikolli l-plan B biex jiena jkolli l-akademja. Eżatt, fil-fadis għax dijajt. Naħseb għandek. Mux plan B, plan C, plan D. Plan D, biex inti leħx, biex tara kemm inti resourceful. Le, jina, nimma naħseb titkun pozittiva u koll, titkun personalità pozittiva li jekk ma tirnex xilek ġdi, u hija għandi di. Mbagħad nipprova neċċella f'dik, jekk ma jirnex xilek neċċella f'dik, neċċella f'di u jekk le nkun jack of all trades u maybe master of none. Imma l-menu għandi. Nipprovajt. U self-fulfillment tiegħek. Il-self-fulfillment tiegħek, il-self-actualization fil-fatt Maslow għala, terapista famuż. Illi you are all that you can possibly be. Ma ma jfissirx li ħaġa tinvesti f'ħaġa wis. Jiena poli għand biex nieħu rispunt li għadd inti ikun hemm nies ikunu the other way, jiġifieri letteralment ikollhom dak it-tletin l-erbgħin u ma jafux sa jagħmlu b'ħajjithom. Dik hija challenge, dik hija kriżi. Forsi ilha she was lucky and maybe Claire and Claire one and Claire were lucky, you know, li kellkom direzzjoni minn meta l-hekk il-ġenituri u ħaġa sabiħa. Hija xi ħaġa ta' personalità li tkun driven jew li jkollok ċerta drive jew ċerta ambizzjoni. Parti hija ġenetika, parti ġenetika wkoll. Parti hija bringing. Fil-każ ta' ilha. U intom it-tnej, is-sintom tnej. Pereżempju, jien ħa ngħidlek vera qatt matta din. Pereżempju, hemm xi ħaġa jien u din ngħidha ħafna lir-raġel, ngħidilu ħafna. Ngħidlu dawn huma affarijiet vera li qas ngħidilhom f'wiċċhom l-ommu l-missieri. Ngħidlu jiena lilna nafna familja kbira imma li konna ngawdu u li dejjem kien hemm xogħol id-dar, jiġifieri. Ma nistax ngħid pereżempju li dadi kien jaħdem biss u ma ngawdu xejn u laqas bil-kontra ngawdu l-flus jiġu mix-xejn. Issa jien drajt f'dan upbringing li aħna ngawdu jiġifieri nsifru imma dejjem kien hemm xogħol u jiena dnejek sal-lum. Jiġifieri jekk riddi jien mortu xtrajta. Imma naħdem għalija. Ma nipprenditx li nixtrija wkoll imma jien meta nagħmel xi titgħażel ġurnata. U b'qajsek pereżempju. Walhekk wilxu meta tara teenager b'Ferrari għandu rġajt tagħmel pubbliċità ma taħad bħal dik wara spejt Justin Bieber li għandej bil-Ferrari il-midja law awtomatikament il-tentazzjoni għax mhux kulħadd. Tajt isma' ma jiena tajt teenager li tkolli Ferrari is not what I mean oh jew karozzi jew kien hemm ċerta expectations li aħna we self-impose. Jiena ħafna nies li jiġu li jkunu in the public eye li jiġu għandna illi għax hemm riskju reali ta' burnout jew anki ta' stress. Iżda ovvjament titpoġġi performance. You have to mhux qed ngħid neċessarjament għal nies li jikkantaw. Kwalunkwe persuna ibda minn ministri all the way up and down ġifieri, non membri tal-kleru whatever, clergy whatever. Illi rid ikollhom il-ħin tagħhom u l-ħin waħedhom. And it's okay, ikla tisma'. Issa rrid noqgħod waħdi, jew nagħmel ħaġa tiegħi u tiegħi biss. U ma jimportax kif inkun, kif inħossni, kif nilbes, kif whatever. Jekk jien irrid nagħmel dik il-biċċa, to recharge your batteries. U kulħadd għandu il-biċċa tiegħu. Taf x'inhu interessanti u li ħafna drabi l-udjenza ma segwix il dik il-persuna li tilħaq il-fama, pereżempju jiġi semmejt il-Justin Bieber. Min jaf kemm il-darba ommu jew whatever oħtu, ma nafx min kien isuq l-emmulaw, ħadu auditions, kmieni, immur minn state għall-ieħor fl-Amerika, sama finalment tfaċċa dak il-video tiegħu fuq YouTube, is-sajn jaħx imkien xi ħadd, spiċċa għamel diska partikolari wara pereżempju li rekordja album sħiħ li kien floppja u li ħadd ma sema bih. Finalment inti dik id-diska bismajt u inti tajt li kien nifsek iż-zikkola mela da qatt għandu 14. U dika biss ma jarawx. You know, sar famuż ċumbom. Eżempju, jgħu ta' selective abstraction, fejn qed ikun selettiv u mhux qed nikkonsidra l-options kollha. Ġifieri again, imma l-fatt li u anki Robin Williams kemm kien kulħadd jippretendi minn jaf kemm kien imur avvenimenti u awtomatikament. Jidaħħaq in-nies. X'tippretendi li ħajdaħħe. Min jaf x'kien x'kien għaddej minn ġewwa u dik li xogħol iktar ma tkun famuż jew famuża, iktar hemm riskju li tkun iżolata jew iżolata. U isolation is a risk factor for suicide and self-harm. U għalhekk importanti għalhekk. Kont se nistaqsik fil-fatt x'inhuma l-fatturi li waslu bniedem
sew għal suicidju, sew għal abbuż ta' drogi, sew għal self-harm, għal dak li u għaċċessiv. Twiġi, ba' għad naħseb kler memxu, ma' naħseb jena the common denominator, ja' jem risk factors, jem diversi, ma' jelepero naħseb jena il-fat li jena ma' nistax ni komunika unħosni maħbub, unħosni nistanħob, meta' jena nitlif dik il-kapacita, niprova nissostitwixxi discommunication. Meta jiena ma nistax, u by the way, maħbub sempliċement communication ma fihiex xerf, it's all in us. You look at somebody in the eye, that's all it. Użhom eye contact. U dik importanti. U tinduna, mbagħad tkun taf x'tajt jew ma tajtx. Din mhix rocket science. Però affarijiet jekk jiena nitlef din il-kwalità u li nara jiena f'dik il-persuna hemm it-tajjeb hemm il-ħażin hemm bid-difetti imma you know what jiena għandi wkoll. Ġifieri li mhix jiena arm inti għalhekk jiena nibża minn dan il-cocktail parties u mittiġijiet, wieħed irid joqgħod attenti. Ħafna minn xogħolna jiġi wara miżinterpretazzjoni ta' dawn l-affarijiet waqt public functions. Inżidu wkoll l-alkohol ma jgħinx għax ovvjament l-alkohol excess ma jgħinx il-perċezzjonijiet tagħna, id-drogi ovvjament jiena qed nipprova nsib sostituti ieħor flok din l-imħabba li hija mħabba materna, imħabba naturali. Dalaf un bħat xieġri, bħat immur fuq il-networks, nibda nikkomunika iktar bil-kitba mill-li bl-emozjoni. U tista tibqa hekk, u tista tiġi misunderstood. U tista toħroġa tu 3 years later. Eżatt, u l-istess ġabu ritratt, milux vera ġabu feature tajjeb. Ta' anka l-perception tagħna ta' ritratt li jieħdu n-nies fuq Facebook. Inti tara l-kulħadd kontent u ferħan u jieħdu selfies u hekk. U ġabu feature ta' koppja li kienu qed jiġġieldu marru jiġru ma kellhom il-habit li jieħdu selfie. Jiġġieldu, tellaw kienu waqfu, għamlu eh? Għadu selfi, deru ferra ferħanin u fil-verità ma kienux. U min ikun waħdu d-dar, per eżempju, min ikun lowli, min ikun imdejja. U jibdejja. Għadu kemet jihdu għor. U jħadċet jitħu, jaxseb li u. Iġibiri fil-verità, daw l-affarijiet li na influenza. Illum jiena rajt, naraw ħafna, illum rajt, disa kazijiet, ta' nies li rridu jneħu ħajjithom. Seba minnhom kellhom eżatt l-istess perċezzjoni bħalmet tajt kler. Illi l-oħrajn. Perfetti, ħajja sabiħa, ħajja tal-ġen. U jiena ma jistoqlix. Ġifiri dawn huma nies li kollhom bżonn u kriżi u hemm crisis teams, hemm proġetti, pereżempju jekk jiena rrid immur, jekk jiena rrid inneħħi ħajti. Għandi jkolli bżonn crisis line, jeżistu crisis lines 24 hours, ġifieri ta' min li dawn l-affarijiet qed iżommhom f'moħħ u ma ninsawx. Persuna kull 42 sekonda fid-dinja m'għandx sistema drammatiku ma' dawn affarijiet ta' sobering għax minn hawn jibdew miż-żgħar. Persuna tneħħi ħajjitha kull 42 sekonda fid-dinja. Ġifieri araw daw l-affarijiet. Għal xi raġuni u oħra jiġifieri. Kwalunkwe, imma l-iżolazzjoni u l-fatt li jiena bil-forsi tkun perfett, għadu wara dak ma nagħmux hekk, ma nagħmux hekk, il-laħwa xint naqra, x'ġaralek dik il-libsa kemm qed tidjilek. Daqshekk. Mela allura jiena tlift kollox. Never mind kemm li nipprova, kemm li nipprova naħdem biex nitlef kilo u lawn jew lem. Jew isma' qabżitlu, never mind, jgħid ara dak kemm hu raġel kattiv, never mind kemm kont qed nipprova biex nirrikonċilja mal-raġel mal-marra. Ġifieri noqogħdu attenti ma niġġudikawx għax il-klim vera jista' jweġġa' mhux qed nistema'. Mhux qed nistema' ġismu ta' ġifieri moralista. Tal-klim kemm jista' jiftetu għana. U kieku naħseb noqogħdu moħħna fina nfusna l-ewwel, mhux toqgħod tara dawn l-affarijiet f'moħħu ħadd ieħor kemm hu kuntent, ħadd ieħor kemm qed jaqla' flus, ħadd ieħor kemm qed jagħmel. Jekk inti tkuntent bik innifsek fil-verità, jekk inti taħdem fuqek innifsek. That's right. U nitalmu, nistgħu nitalmu minn Robbie Williams għaliex li Robbie Williams bit-talenti kollha tiegħu, Robbie Williams, he was trying to reach out, tant iżola ruħu, illi spiċċa fil-fatt għamel dak il-ġest, ovvjament il-psikoloġija dak il-moment kienet żbaljata. Imma ħanieħdu talima minnu, ħanieħdu talim minn Amy Winehouse, ħanieħdu talima minn nies oħrajn li neħħu ħajjithom. Mhux ngħidu isma' ara dak, mela ġar, mela ġenner, il-kelma anke ġenner koffa. Jiġifieri il-boundaries tan-nies li huma VIPs nirrispettawhom jekk hemm persuna timxi mal-kelb waħedha u naf li dija VIP u dawha VIP, forsi ħanħalluh mhux niġru għall-autograf. Jew niġru ngħidu nisma' daħħaqni jew milli xaġa jew karattru tal-comics jew tat-teatri. Jiġifieri forsi kollhom bżonn their me time, their alone time. U naħseb jiena l-wet li jirrispetta iwassal biex ma jkollhom tal-kriżijiet u fejn hemm kriżi M-lajnuna. M-lajnuna, di, kontanajt, ta' spiċċaw bija, eżatt, to reach out. U anka, aħna forsi edin ħbib u nafu li għandi l-din u l-din, jek għandi bżon xaħġa ġili, li ma jkollom xilħat to reach out to, u jek xaħat jinnota l-dawni, nis tajjeb li nistaqsu għom.
għandek bżonn xi ħaġa, inti alright, mistanejnek, għax dik lajnuna fejn tista' tingħata naħseb tagħmilu ġid persuna. Vera kienet interessanti. Ma kellekx għalfejn tinkwita x'merba nisax. Għaddejt mit-tesa dejjem inkwita kien. Għadda nisimgħu kontenti, ġifieri li ma tellifnikx ħafna vera. Ma mela mort tajjeb wara ġibdejt inkwita erba' nisax. Le, m'għandekx inkwita. Nirringrazzjakom tal-istedina tal-istatutija. Eżatt, dan Noa Prosecco mingħand Antonio Piscopo, Wines and Spirits, għalik, grazie tal-li ġejt. Thank you very much. Mana, vera, ħadna pjaċir bil-dakkollu li għattinna l-lu. Nerġaw namluwa, għalix il-moħ, kifatlek, interessana kemm. Ġifieri aħna probabbli. Kull suġġett jevolvi mal-moħ, skont. Nerġa' niġi għall-kollha. Thank you very much. Qabel ma ngħaddu fil-fatt għal-iktar ħaġa li tħobb tagħmel ira fil-fatt. Li kienet toħlom li tagħmel minn meta kienet għadha żgħira. Nixtieq infakkar fil-guest book. Mela. Eħe, għanna l-guest book. Ħadġiburna l-ti. Mela, għax ma rridux titlabla ma jiffirman. Eżatt, il-guest book. Bil-alkoll. Għax aħna ta' t-tġijiet għawni. Iva, ta' t-tġijiet Nixtieq ningrazzjaw l-Impressions Digital Offset Printer sa' dan. Kella ma jmux jispiċċetti xejn ma kienx ma. Mela dak fidejk u ħana ħanħallu fidej ira u l-ben tagħha. Għal-kanzunetta sabiħa ġewli. Lovely, ġewli. Just because you care.
kif tafu ta' kull ġimgħa ntellgħu l-mistoqsija fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u grazzi tal-ħafna kummenti li battunna li xem kummenti verament tajbin. Issa aħna nażlu, insomma, jintażlu tlieta u min ikun irid imur jiltaqa' ma' David Tucci u fil-fatt ħana naraw il-feature ma' min iltaqa' din il-ġimgħa David Tucci ħana naraw flimkien. Simkom. Shelly, Rebecca, u Amy. Tridu tkun qed tafu xi mistoqsija fil-ġimgħa? Mhux għalissa, mela, x'tagħmlu f'ħajjitkom? Jiena fizjoterapista u nagħlem is-sfin ukoll. Sfin klass. Jiena tales rep. Ħarġu skola, lampas, settubru. X'ha tagħmel? Health and social. Li hija il-persuna favorita tiegħek mill-preżentatriċi? No favorites. No favorites. Diffiċli kollha jiġu. Tajjeb u inti? Diffiċli ħafna. Min kien l-għallim jew għalliema favorita tagħkom? Jew se tkun fil-kastijak tal-iskola. Teacher li għallmitni l-balen u għadi naħdem magħha s'issa. Definitivament. Kelli teacher, Mrs. Mifsud nettallim il-Mezz. Fejn kienet tagħkom? Ma' skola, Saint Monica. Kien tagħmel il-Mezz. U l-Mezz kien jogħġbok? Le għaxxej. Imma hiex was so nice, hekk li konna ħubor. Naħseb teacher tal-Mezz tas-sekondarja. Mezz irġajna. Għalfejn teacher tal-Mezz? Għal-bil-ħina tagħha għaddejt. Fejn ma kellekx tgħaddi? Hopeless. Għeni tek ħafna. Ħafna ħafna. Mela jien nixtieq nirringrazzjakom kollha tal-intom tal-li ġejtu. Komplu segwu zinisa, sewa, u issa għandi ħsib żgħir minn għandna għalikom. Lil Shelly, għandek gift voucher minn għand il-beauty team fejn għandek Ericsson Laboratoire Mini Facial and HD Brows. Rebecca, din hija l-card u dan huwa ħsieb żgħir mill-Hilton Malta fejn għandek dinner for two persons at the Blue Elephant. Sa f'idejkom intmur. U last but not least, Amy, card. U għandna voucher minn għand Chic Medesthetic Clinics fejn għandek 40 euros on any treatment. Nixtieq nirringrazzja lil Zara l WHD, lil Thomas Hair Studio għal xari u lil Quarterdeck Hilton Malta li ospitawna. Mela fil-fatt Shelly, Rebecca, illi kienet fil-programm The Change u grazzi tal-li baqgħet ġejja dritt biex tiltaqa' ma' Davide. U Amy għandhom il-kartolina personalizzata li sanibatuha lil Davide jiffirmaħilhom u jkun jista' jibatilhom ukoll. Grazzi lil Impressions Digital Printing and Signage. Sen kantaw li mat li son kan għamlu? Mux jek taj, mi love you long time kella tkun laħar, mux sen iprova. Fil-fat edha mal band members, fil-fat li kienu jakkumpanjaw li l-Losko, Alex, Steve u Ivan. Isana fuq il-Facebook sejna kiku inti kont raġel, xtixtiq mil-mara tijak. Isana jimu sejna kiku kont raġel, inti li inti raġel, xtixtiq mil-mara tijak. Tkun iktar pali forsi. Għalek, ma t-tajdin nafsi. Bajwedu, tkun toħu ġok, għattifem, neċajtaw. L-umorizmu.
Basikament, tingwala flimkien, no. L-umorizmu jisa jissemmit ħafna komuni, ira semmita wkoll. Mela jien ħana d-dimin għu xmin għaddix minn qoddimek. Mela l-Steve għatlu kemm kaxxa faqa, xatli li għajdula. Kahon. Għal-lingwa tiegħi kaxxa ma miex kaxxa. Il-kahon. South America. Toġobi. Steve, inti kieku, il-mara, xixtieq. Onesta, mħabba, xixtieq iktar. Bada ġiri tu għaffariet, jimbejt imbaġina l-istitu għalla l-ċiraġuni u għahra. L-axar komment se jkun ta' Ivan li se jgħalaq dal il-kommenta kieku xixtieq. Li tifimni, taċċettani kif jien, u li tħu paċenzja bija. Nifimni kolla jistema użbi, ma mux faċli, eh? Jiena ma. Immaġina, għajt li ħatajdu ġisim, big boobs, per eżempju. Dawk joddu kol, jol. Għazas jomu kol, xie għajdu li fuq ira l-osko, samux nifu televizjon. Il-fat li għadmu maħħa u ovja, mara iġifiri, ek, xtasbu ftit fuq il-karattru, forse fuq ixtik l-eċċija, fuq ixtaqblu ħafna. Mux se għajdu l-verita. Le? L-istana, le, maħanik xef xejn, naħseb, ira t-tider, għaw, bdid ma femminili ħafna, ma mbagħad fil-verità maħna. She can be a boy. Issa, kultant kun tifel aktar minna kważi. Taf li dak element li ma semmejniex girls, dik toġobni. Jien toġobni li raġel kollu ftit aspett teħni jista' jifhem u jkun mara u li mara tkun xa ċertu punt ftit aspett maskili wkoll. Dak il-punt joġobni. Vera. Ħana nikom jien għall-aħħar son kumbat mira. Eżatt, ismani, għax jiena li qabel xejn ngħidu bajlira hekk, nixtieq ngħid happy anniversary l-politika. Is-sens ta' timing ċassata propja. Flejt let's see. Nini, le. Inti mhux hekk għadli. Ankantale. Eżatt. Happy anniversary. Kanta ċaw bija. Happy anniversary. Kif inhi happy anniversary? Jiena bil-Malti nafa dik l-anniversarju ta' tiġ ta' għan. Ma smajta għik daħga. U jek smajta forsi u forsi għandi ċansi nara fa' ma raftix. L-anniversarju mux ti għajbis, eh? Ti għakku ta' raġel nselmu l-Kristu l-għolu. Għaxa għanka t-tiċi għu għalem dajdu l-tiċi għajdu bżebju għulu fl-imkien. U jgħidu li jiena ġejt t-tiċi tija, u jgħidu l-għom jgħidu bkun. Isma, ira, ħat pieċir maħna. Ħafna, insomma, jindem nħu pieċir maħna. Imma għabdet argument waqt il-reklami, u tajjeb illi xi darba naqbdu, u kol, għajdu l-għom għax kontet tajdu. Ma. Ħana jgħek. Għax ġili, vera, tant najdu li nsejt. Ġili inħoss li aħna n-nisa again, ma nxiex nagħmel swimming statements, imma għax jagħmlu għal irġiel ukoll. Isek taqbad ma' ċerti nies u tagħmilhom jidolu fis-sens ħafna tfajliet pereżempju meta jkun għadhom żgħar ikunu f'daw il-mixed schools jew insomma or not. Ikun hemm dat tifel partikolari li l-ewwel tfajla waħda tajt kemm nifffansja ħel dak u l-oħra tgħidu li hi vera anke jiena. Mbagħad l-oħra, mbagħad l-oħra u jsiru klikka. Kolla jfanzja wilda, per eżempju. U jidolizzaw. U kullħat jibda jgħid, illa l da perfett, bla bla bla. Issa jkun jħassru li da tifel vera jkun vera rajt, vera ħelu, vera għandu talenti, bla bla. Ma jissa jkun li da tifel vera jkun stramp, antipatku. Ma kunx da sek ħelu, maċ jkun hemm klikka li jidolizzaw. Jamlu, femti ħossu. Isa il-grupp ta' nisa iktar jamlu għalejn raġel mill-li grupp ta' ġuvinti għalejn gbar. Anka nisa gbar. Dija tajba, għana. Namlu dal-program nerġaw nistidnuk, x'taħseb? Ok, tajjeb. Għan nistidina tajjeb. Isma, vera thank you, sali ġejt, vera grazzi, vera ħadna pjaċi. Għala kem għanna regali għalik. Nħobba mir regali. Mela dan, grazzi għaddik il-house. Għax, isma, jina id-dubbajt naqra informazzjoni minn għantil ħababati għax Andrea. Dejjem titħolfi Andrea. Għattilit ma dik tħoffek u ġag. Għaj, semmik vinegar u truffles. Biex tamel id-dressing. Sharing this with. Raħi, ħataqraħ. Ħana raħilek, pero kelma. Regali, insomma, ħani prova, xmux etnara. Regali, mela, bat għandek minant il-majuka. 30 minutes exfoliating treatment followed by total indulgence facial. 85 minutes
in all and use of spa facilities. Ooh, very nice. It's lovely. Iridu jorku. Ife, minħob nirilassa, ma nafx nirilassa. Nishtiq li naf, imma ma nafx, vera. Imma hekke, sammek għatmur u għatirilassa. U t-rilassa. Proset, grazie għafna tal-ġejt. Isma nistan kum mistidna jien fi program li jmiss forsi li huwa hekk. Mela, mela, ħanaddu għal-waqfa żgħira tal-ik. Lemmel ħeġukom biex tibgħu magħna li xumbat ħanispiċċaw bis-song żgħira wkoll ta' magħna.